għal staġunijħor reġamana spazju kreatif li se jibni fuq il-pilastri strategiċi tal eccellenza artistika, l-impen komunitarju u l-internazjonalizzazzjoni. Il-programma sena 2023 u 2024 għandu iktar minn 520 avveniment li inkludu 15 il-forma kreativa differenti, kollha motija l-ħajja minn aktar minn 350 artist kollaboratur. Waqt konferenza tal-aħbarijiet iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Kreatività, Rupert Ċefaj, enfasizza l-importanza u dedikazzjoni biex bihom jiġu provduti opportunitajiet u appoċ sot. id direttura artistiku Daniela Zoppardi spieka kif spazju kreativ baqal promotura u lini ta' dibattiti inklusivi u differenzi kreativi u soċjali konvinċenti. Flindritz tijaw il-Ministru għal-Wirt Nazjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici enfasizza l-kultura għandar għol fundamentali fit t tiswir tal-identità tal-pajis u ħafna drabi titqis bħala rruħ tas soċjetà u enfasizza li bil-promozzjoni ta' talent lokali u l espressjonijiet kulturali jitrawem sens profond ta' appartenenza kollo xanna iktar min 520 avveniment mamul minn sferi kulturali differenti li huma fil verita mux bis ritrat ta dak li għanna bħalissa f'pajizna fejjitħol il-kamp kulturali imma u koll investiment fl artist infuso. Aħna sen in komplunatu kull opportunita l-settur kreativ f-pajizna i Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jżur is-sit www.creativita.org.